Xufier tal-Malta Public Transport kellu jiddaħħal l-isptar Mater Dei għal-kura wara li l-karozza tal-linja li kien qed isuq inħakmet minn nirien qawwija li oriġinaw mill-magna tal-vettura. L-inċident seħħa l-ħabta tas-sija tal-ġimgħa wara nofsinhar wara li vettura tal-għamla Mercedes waqfet ftit metri l-bot mir-roundabout tal-erba' Mwiżef San Pawl il-Baħar. Sorsi li kienu fuq il-post tal-inċident qalu lil One News li fl-ewwel ftit sekondi abbord ix-xarabank inqala ftit tal-paniku hekk kif il-bibien ma setgħux jinfetħu. Madankollu, intervent faqtu tax-xufier wassal għall-evakwazzjoni b'suċċess tal-passiġġiera kollha. Fuq il-post issejħu 4 vetturi tat-tifi tan-nar fejn flimkien ma' uffiċjal tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili tfew in-nirien u waqfuhom milli jkomplu jinxterdu għal pompa tal-petrol li kienet tinsab ftit 20 ta' metri l-bot. Minħabba d-daqs tal-vettura u l-ammont sostanzjali ta' diesel li kien hemm fil-vettura, in-nirien kienu qawwi ħafna u kkawżaw daħna li deret minn numru tarħula madwar Malta. Ix-xufier tax-xarabank kellu jittieħed l-isptar Mater Dei għall-kura kkawża tax-xokk kbir li kellu fuqu u minħabba li kien bela xi ammont żgħir ta' duħħan. Wara li ntfew in-nirien, il-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili dderu jneħħu numru ta' folji ta' ħġiġ li ġarbu danni minn mal-faċċata ta' stabbiliment vojt li kien hemm biswit ix-xarabank. Intant, b'reazzjoni għal dan l-inċident il-Malta Public Transport qalet li mal-aħbar tal-inċident il-kumpanija bbatet numru ta' uffiċjali fuq il-post sabiex flimkien mal-awtoritajiet konċernati jistabbilixxu x'ikkawża dan l-inċident kif ukoll issejħet investigazzjoni indipendenti. Fl-istqarrija l-Malta Public Transport irringrazzjat ukoll id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, lill-Pulizija u lill-Isptar Mater Dei għall-effiċjenza tagħhom fir-rispons għal dan l-inċident.